Sa Marzu li ġej fiċ-ċentru miftuħ tal-Marsa se jkun twaqqaf uffiċċju maħsub li jirregola l-mod kif l-immigranti jingħataw ix-xogħol. Biex wieħed iħaddem immigrant li jgħix fiċ-ċentru miftuħ, issa jrid jirreġistra f'dan l-uffiċċju. B'hekk ix-xogħol ta' dawn l-immigranti isir skont il-liġi anke jekk ħafna drabi jkun wieħed temporanju. Kien iċ-chairperson ta' Jobs Plus, Clyde Caruana, li żvela dan f'intervent telefoniku fil-programm Arena. Iċ-ċentru se jkun qed jitmexxa minn Jobs Plus u se jkollu rendikont tax-xogħlijiet li jkunu qegħdin jagħmlu l-immigranti. Fil-programm Arena, il-Ministru tal-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela tkellem dwar l-importanza ta' din l-inizjattiva li se tindirizza abbuż li ilu jsir għal snin twal. Fil-fatt, fiċ-ċentru miftuħ tal-Marsa se jkun hemm dal-uffiċċju li semma Clyde Caruana propju xem il-kollaborazzjoni bejn il-Ministeru tiegħi u l-Ministeru tal-Ministru Evaris Bartolo, ħalli flimkien naħdmu biex l-ixu tax-xogħol u l-persuni li huma immigranti f'pajjiżna tiġi regolata. Iżda il-ħidma mhux se tieqaf mal-ftuħ tal-uffiċċju. Magħha huwa importanti l-infurzar. Jiġifieri l-ixu tal-infurzar tiġi kemm mill-ispetturi tal-Jobs Plus kif semma Clyde fil-ġimgħat li ġejjin u anke jkun hemm diskussjoni fil-Parlament biex daw il-multi jiżdiedu, allura jkollok l-ispettorat ta' Jobs Plus stess li għamil din il-ħidma ma' min ħaddem. Din l-inizjattiva mhux se tipproteġi lill-immigranti biss, iżda wkoll il-ħaddiema Maltin li ħafna drabi jispiċċaw żvantaġġjati minħabba l-kundizzjonijiet inferjuri li jirċievu dawn l-immigranti.